Preview. Preview. Botta u risposta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonio bada jisennilkom jotikom merħba għall-24 programm mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla ser konna format differenti ta' dan il-programm. Raġuni hija li provajna nġibu xi mistednin biex nintervistawhom iżda xi raġuni ma kienux disposti. Biss ma jimportax ovvjament illum se jkollna format differenti ta' dan il-programm fejn matulu ħantikom sommarju ta' x'ser ikollna. L-ewwel ser nisimgħu ir-reazzjoni ta' ċomba fil-logħba bejn Milan u Tottenham. Logħba li Milan rebħu 1-0 mill-ewwel leg tal-tieni round tal-UEFA Champions League u mbagħad wara waqfa qasira nerġa' nidħol jiena fejn se nkun qiegħed nagħmel Q&A session u wkoll nkun qed nagħti xi kummenti fuq diversi temi fosthom il-kxif tal-karozzi tal-Formula 1, il-futbol Ingliż kif ukoll xi kemmtej fuq l-Inter ma jonsux. Infakrukom illi kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jista' jagħmel dan billi ħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni li għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira. Naħseb illi għalissa bħala introduzzjoni nistgħu nifqu hawnhekk ser nkunu wkoll qegħdin naġġornawkom matul il-ġurnata fuq il-diversi logħbiet illi ser ikollna mill-UEFA Europa League u mill-UEFA Europa Conference League tajjeb illi wkoll intukom naqra ħarsa lejn ir-riżultati illi kellna wkoll sissa fejn fil-UEFA Europa League rajna wkoll bl-għajnuna tal-grafika li waslet biex titla. Rajna draw spettakolari bejn Barcellona u Manchester United bl-iskor ta' 2-2. Għandna mbagħad il-Shakhtar Donetsk li rebħu 2-1 kontra Stade Rennais, xejn b'xejn bejn Ajax u Union Berlin u mbagħad kellna il-Roma ta' Jose Mourinho li titlef 1-0 ma' Salzburg ġewwa l-Awstrija. UEFA Europa Conference League mbagħad Karabakh Gent 1-0, Trabzonspor Basel 1-0, Bodo Glimt Poznan 0-0 u l-Fiorentina illi prattikament għandhom ġewwa fir-round li jmiss wara li rebħu 4-0 kontra it-tim ta' Braga. Infakrukom ukoll li bħalissa hemm għaddej il-tielet lejl tal-Premier League Darts ġewwa Glasgow fejn l-ewwel riżultat li għandna huwa Nathan Espinel illi jeleb il-Michael Van Gerwen 6-5 u jikkwalifika round li jmiss. Ser ikunu wkoll qed naġġornawkom fuq il-logħbiet Juventus Nant grazzi għal Mark Schembri u Lazio Cluj din l-logħba mill-UEFA Europa Conference League. Mela, naħseb li jiena issa tkellim biżżejjed wasal iż-żmien illi ngħaddu l-mikrofonu liċ-ċomba biex nisimgħu ir-reazzjonijiet tal-logħba Milan Tottenham. Kollox fidejk ħabib! Il-lejla tajba ħbibtijaj milanisti u anka mumiex u nilqawkom għal dan il-post-match reaction tal-partita Milan Tottenham lura r-rebħ fil-Champions League knockout wara 11 sena. Daqshekk kien ilna. 11 sena ma nirbħu fil-Champions League knockout. L-aħħar rebħa kienet kontra l-Arsenal 4-0 f'San Siro, mbagħad ir-ritorn kien 3-0 min jiftakar. Mhux ħajdilkom l-iskorja għax onestament ma niftakarhomx. Issa tgħaddi żmien minn fuq hija għandi 38 sena u m'għandniex bil-memorja li kont qabel. Niżgur niftakar bħalissa u qed inġibu qudiem għajnejja il-bellezza ta' kull li kien għamel Kevin Prince Boateng
dik iva ma l-gols l-oħra. Robinho, naqbad niftakarhom, ta' ma tibda ġejjin ġamaħi. Ħanaqafem, għax nibżan li semmi skora ma jkunx hu. Anzi, jgħidulna fil-kommenti għaw taħt minn kienu l-skorers l-oħrajn. Pero biex toħdu tfittxu, tidu tiftakruhom, ejja, x'għad jgħid fittex, imma jgħid min jiftakarhom jgħabatu jgħidhom. Rebħa, nerġa' ngħaddu fuq ir-rebħa tal-jumejn ilu, rebħa sabiħa ħafna u rebħa sabiħa mhux għax xtejdi mhux wieħed xejn ġejtu. Veru. Imma li jiġi jgħidlek pereżempju lejha wara l-logħba, setgħu kienu anzi għandna un po' rammarico, għandna esu dispjaċir illi marbaħniex bi skor ikbar. Hija xi ħaġa sabiħa. Li jgħidha plejer, hija xi ħaġa sabiħa. Għax dikturi li l-erġa' hemm laqda. Li jekk forsi kien hemm xi ħaġa li xaqqet ftit, imma naħseb is-superglu li użajna kien b'saħħtu għax jidher li kollox qed jerġa' jingħaqad. Għadda xahar ikraħ iva, ikraħ ħafna onestament kien xahar ta' uġieħ ta' ras, però jidher li l-affarijiet tjiebu minn meta Pioli u hemmhekk kien faħħar il-Pioli jien, għalhekk għamilt żmien ngħid Pioli għawt iva, però x'kien jibqa' jilgħab bis-sistema 4-2-3-1. Issa li wara illi għandu l-cojones, ħanajda hekk, ellepa 3-5-2 jew 3-4-3 jew 3-4-1-2. Tista' tgħidha kif trid il-formazzjoni, kultant anke tiġib diviża b'4, ma ovvjament tkun bagħad il-logħba. It-tim tal-Milan reġa' beda jitjieb. U il-merkato fallimentari kif ħafna supporters Milanisti xebaw jgħidu jdejquni biha. Beda ħireġ ir-riżultat tiegħu kemm fallimentari għax Malik Ciao huwa difensur enormi. Qed isir għalmen huwa x'għadu sajr. Ta' għandu 21 sena ta'. Għal minn ma jafx dan huwa l-captain ta' tim Ġermaniż. Tal-Under 21. Aħna għandna żewġ captains. U Aster Franks. Aster Franks huwa l-captain ta' tim Belġjan ta' taħt il-21 sena. Franks hija diffiċli jsib postu. Bit-tnejn huma Tonali u Ben-Nasser warahom hemm Krunic. Krunic għal min imaqdru ma jfix fil-futbol, bir-rispett kollu. Bir-rispett kollu jidejquni n-nies li jikkritikaw il-Krunic. Jgħamel lob li ma kienx tajjeb ta' għottillum ma kienx tajjeb, ma qatt met il-Krunic nar moħlem. M'għandux it-teknika ta' Tonali, m'għandux it-teknika ta' Ben-Nasser 100%. Ngħid li anke Franks huwa aktar tekniku minnu. Però Krunic għandu il-covering tiegħu meta jaqbad jilgħab il-Milan jaqalgħu inqas gols. Ma naħsibx li kombinazzjoni li dejjem meta jilgħab Krunic ma nistax naħsibha u nimmaġina li hija kombinazzjoni. Mela Krunic, Ciao u l-Viking li ħalġieħna xi kultant ħajar nitħaq fil-ħaftan tal-logħba tal-braħt lura. Hemm min qal naqalgħu il-kjer. X'taqlek? Għax għamel fals. Minix qed niċċajta. Daw supporters Milanisti li qalu fit-tmiem l-ewwel taqsima naqalgħu il-kjer il-barra x'għamel jagħmel fals. Assafra maqla. Tat kemm għamel fals assafra maqla. Meta Harry Kane għadu fil-but ta' kjer. Harry Kane da, mhux qed nitkellmu l-attakkant ta' tim li għadu tila miż-żar u forsi qed jiddebutta dis-sena fl-ewwel sena ta' qed nitkellmu fuq il-captain ta' tim Ingliż u l-captain ta' Tottenham. U plejer li skurja miżerjament 30 gol fi staġun. Il-bieraħ Tottenham ma tafx xut wieħed ġolla sta minn ġol kaxxa, jaqqas minn barra bażikament. Minn ġol kaxxa l-amar barra u waqqas ġewwa. Ta' min jgħid ukoll importanti illi Kjer huwa t-tielet captain, aħna tliet għandna captains, għax Kjer huwa l-captain tat-tim Danis. Tonali kien il-captain ta' taħt il-21 sena u kien captain tal-Brescia wkoll. Jekk nabdu nsemmu ara x'għandna l-Milan plasti għandna oġġett. Bniedem illi l-ewwel wieħed meta kien ġej mal-Milan kien laqata f'imsarbi. Illum mhux jisini bella li ta' għax kieku nitaqgħu u ngħidlu tixtaqbad isini u tirfisħuli. Qed nitkellem għal ġiru. 36 sena 93 minuta ma jaqafx jagħti u jagħmellek oġġett li jmur fid-difiża, jaqbad il-ballun minn hemm daqqa ta' ras minn corner, jibqa' jiġri jmur fuq id-defensur u jmur jagħmel pressing lid-defensur. In-naħa l-oħra tal-ground fit-93 minuta. Bniedem li għandu 36 sena.
il-plejers tal-lum ta' 21-22 wara nofsija jibdew jinġu. U mhux qed nitkellem fuq plejers tal-Milan, tal-Inter, tal-Juve, tal-Lazio, tar-Roma, ta' kulħadd. Las li hawn sar kbir x'kont moħħu f'dawn. Ma tiġi plejer bħal Ġiru, 36 sena nerġa' ngħid, u mhux se jirtira mit-tim Franċiż mhux bħal ħadd ieħor, aw ta' minn ta' 30 irtira minn nazzjonali mhux qed nitkellem dwar dak kull ieħor nitkellem in ġenerali. Jilab dal-lob kollu ilu ma jieħu break. Se paqqas niftakar l-logħba li ma labx Ġiru. Qed nipprova naħseb partita li Ġiru dis-sena ma bedix. Naħseb tal-Koppa Italja. Biss, il-bqija bdihom kollha. Bil-World Cup labhom kollha mill-ewwel sal-aħħar logħba. Jekk forsi t-tielet logħba ma labx għax kienu Franza ġew għaddew, però m'iniex ċert fuq onestament. Naħseb li iva, però x'nu se kienu għaddew ma kienx lab, però ara kemm lab lob, ara kemm lab lob. Ġi lura ħaseb illi ma s-Salernitana ħejħu break. Weġġori, kellu jilab ukoll. U spiċċa dan ma jibqa' jilab dejjem. Nerġa' ngħaddi għall-logħba tal-bieraħ, ovvjament biex ma badix fuq plejer insejn. Nixtieq insemmi kull ħaġa oħra fuq Tata Rosano. Jiena qlajtlu, fuq li qlajtlu, fuq li qlajtlu u fuq li qlajtlu. Pro li tiegħu rrid intieħu. Minn meta qlajna dawk il-5 ma' Sassuolo, jew bidel l-istil ta' ħajja li kienet jagħmel, jew forsi il-kċina ta' Milanello bdew sajrulu xi affarijiet li bdew jaġbuh iktar, jew l-operazzjoni ta' għajnejh li għamel bdiet taħdem issa, l-affarijiet ta' Tata Rosano tiebu ħafna. Sar l-ewwel nett anke mad-difiża jgħajjat. Jgħajjat mhux jgħid mhux fej tihom ġo rashom, imma juri ċertu leadership. Jekk goalkeeper ma jkunx leader mad-difiża ta' qudiemu, mela tista' tkun aqwa kuller tad-dinja, ma jkollokx leadership mad-difiża u d-difiża ma tafdakx hemm inkwiet. Hemm inkwiet. Jidher li d-difiża issa bdiet taċċettah, issa bdiet tidraħ. Mela xi ġrat. Waħda, il-fatt li morna d-difiża bit-tlieta, għenet ħafna, għax illum il-ġurnata ħafna timijiet jilagħbu bid-difiża bit-tlieta. Ħafna. Jekk naraw il-futbol Taljan it-timijiet ta' fuq, għandek in-Napoli jilagħbu b'4, l-Inter jilagħbu bit-tlieta, il-Milan jilagħbu bit-tlieta. Il-Juventus daqqa bit-tlieta daqqa b'4, skont x'ikun. Allegri ħobb id-difiża b'4 onestament, imma kemm darba lagħbu bit-tlieta. Il-Lazio dejjem bit-tlieta, ir-Roma bit-tlieta, l-Atalanta bit-tlieta. Ġifieri minn 7 timijiet li qed jiġġieldu għall-ewwel 4 postijiet. 5 minnhom 4 stabbli dejjem bit-tlieta. Il-Milan bażikament qed isir 5 tim u għandek in-Napoli biss li jilagħbu dejjem b'4 u l-Juventus daqqek u daqqek. Fil-lig Ingliż għandek it-Tottenham jilagħbu hekk lig Ingliż iktar hemm b'4 għalkemm hemm Chelsea jilagħbu bit-tlieta ukoll. L-oħrajn le City, Liverpool, Manchester United kolli jilagħbu b'4. U anke l-Arsenal jilagħbu b'4. Però għalkemm għandek iż-Zinchenko li jitla' ħafna fil-midfield allura tista' tqis li jilagħbu bit-tlieta wkoll meta jilagħbu pereżempju White, nipprova niftakar White, Gabriel u Saliba. Meta jilagħbu dawk it-tlieta ħafna drabi Zinchenko jitla' lejn nofs il-ground ukoll jaqgħu d-difiża bit-tlieta. Ġifieri għandek ħafna timijiet li jilagħbu bid-difiża bit-tlieta u naħseb li kienet fondamentali għat-tim tal-Milan li naqgħu bid-difiża bit-tlieta. U ovvjament l-autostima dan malli inqala il-go ta' Ġiru ma' Torino, it-tim tal-Milan reġa' nbidel. It-tim tal-Milan reġa' ħal-ħajja. Nitkellem fuq Theo Hernandez. Għanet semmi plejer wieħed qabel il-go ta' Ġiru li ġie minn cross tiegħu stess u stess ammetta għalien ġejt għadni mweġġa bil-final tal-World Cup, issa ninduna li għaddiet. Mux tagħmel mhux bagħad joħroġ hekk. Meta jkollok timijiet bi plejers tagħhom żgħar tistennihom dawn l-affarijiet. Però min qal ħafna paroli, x'inha l-paroli jdejjaqni, għal min qal għax Theo d-derbi ma rridx jilagħbu, Theo kien l-uniku plejer li wara l-logħba f'ġiebki. U Kier qabdu minn u għallu smalaw, ħankellmek kienu, għallu xi ħaġa ovvjament fuq id-deħ biex jitallalu l-moral, però Theo beda jibki. U hemmhekk turi l-attakkament tal-Malja. L-affarijiet inbidlu u tjiebu. Fadal xi jsir minn xi ngħid li issa l-affarijiet sew għax fadal ħafna affarijiet isiru, però bil-mod it-tim tal-Milan reġa' qed jorruħ. Issa nistennew il-logħba li jmiss mal-Monza li għadhom s'issa fl-2023 ma tilfux logħba,
Nispera n-intom l-ewwel waħda aħna, forsi Berlusconi u Galliani ħabba li huma ħbieb. Taf x'in. Iva, di ħanħalluha Palladino li jilgħu naqra di mbatta wara. Ekk jew hekk imma somma qegħdin fiċ l-Ewropa hija ġifier ma nafx kemm iġedulna. Qasir rridhom iġedulna, nilagħbu sew u nirfulhom kif nafu aħna. Tajnihom erba' fl-ewwel round u hemm xejn kuntenti. Issa jew hekk qed nidra bil-web xejjed. Tajjeb u hemm xejn għal 3 punti. Allum ħana laqgħu nitkellmu nhar is-Sibt wara Monza Milan. Onestament meta ħajkun tira l-video għadni ma nafx. Minister żball il-ħadd, ftakart. Kredibilment ftakart. Kultant moħħi jiftakarta. Il-video li jmiss ġifieri ta' wara Monza Milan ħatkun is-Sibt ħajkun però il-ħadd, ħataraw il-ħadd f'dil partita u issa ħanaddu għal ftit momenti ta' riklami u mbagħad ħankoplu fuq xi ħaġa kompletament differenti. Ċaw għalikom u dejjem Forza Milan. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li ser tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrum. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, mill-ġdid buonasera, illum kif qegħdin taraw għandna programm format differenti ta' sensiela Botta u Risposta, il għaliex provajna wkoll ġibux mistednin għall-intervisti iżda għal diversi raġunijiet ma rnexxilniex smajtu hemmhekk l-ewwel parti tal-programm li l-ċomba li tina reazzjoni fuq il-logħba Milan Tottenham, rebħa importanti għat-tim ta' Milan. U issa nibdew it-tieni parti tal-programm fejn se nkun qed nindirizza diversi temi kif ukoll intom is-segwaċi ta' Botta u Risposta tkunu tistgħu wkoll saqsuni domandi fuq ambitu sportiv biex nkun nistgħu wkoll
nirrispondi Q&A session ħafifa biex anki wkoll ngħidu qed nagħmlu xi ħaġa llejla. Qabel xejn illum kellna l-kxif tal-aħħar karozza tal-Formula 1, ħanibdew nitkellmu fuq il-Formula 1 ukoll dik tal-Alpine. Nirringrazzja lill-kollega Wayne Mikallef li bat li ritratti għal-issa sinurjawkom minn fuq il-mobile wara l-programm eventwalment ser intellaw ir-ritratti propja din hija l-Alpine illi Pierre Gasly u Esteban Ocon ser ikunu qed isuqu fl-istaġun li ġej blu bir-roża l-Alpine qegħdin taraw hawnhekk blu bir-roża ser tkun qed tiġi misluqa mill-Franċiżi Pierre Gasly u Esteban Ocon. Wara l-programm se ntellawkom dawn ir-ritratti grazzi wkoll il-Wayne Mikallef illi mbagħad li dawn ir-ritratti ħalli wkoll nipruvaw kemm nistgħu nsommukom aġġornati. To the minute nfakrukom ukoll li qed naġġornawkom ukoll fuq il-logħbiet Juventus Nant u ħeb xejn għal Juventus u Lazio Cluj bil-Lazio qegħdin jilagħbu baxra min-nies wara li tkaċċa Patrick. Kellu fuq il-kxif tal-karozzi tal-Formula 1 sa dan it-tant ukoll insellem lil Chris Grima, Kurt Rapa, Kopajt Chris li wkoll qegħdin isegwu l-programm bħalissa. Kit Kalleja qed jgħidilna li ġiru kontra l-Monza ma kienx jilgħab u lanqas kontra l-Cremonese, naħseb kienet jirrispondi għal video ta' reazzjoni illi kien qed jgħaddi wkoll iċ-ċomba. Ftit tal-ħin ilu nsellem ukoll il-Kit supporter ta' Milan u supporter tal-Ferrari wkoll. Formula 1. Prattikament issa il-karozzi nkixfu kollha, ovvjament għalissa ma tistax tagħmel ġudizzji hemm it-testijiet il-ġimgħa d-dieħla u mbagħad l-ewwel tellieqa fil-Baħrejn. X'nista' ngħid fuq dan il-kxif ta' karozzi, ovvjament tuħu pjaċir li qed tara id-diversi timijiet jippreżentaw il-karozzi tagħhom għal din is-sena. Min ippreżenta b'mod virtwali, min b'ċerimonja, min fit-trakka. Biss xi punti li nixtieq ukoll niġbed l-attenzjoni tagħhom huma dawn naħseb ikolli nażel best livery mill-10 li hemm. Din id-darba u naħseb Wayne Mikallef sejħu pjaċir bli se ngħid għaliex l-iktar livery li oġbitni kienet tal-Alfa Romeo. Laqatitni ħafna il-mod kif għamluha, vera li din id-darba kulħadd isu żiet l-iswed minħabba il-pis tal-iswed inqas mill-pis tal-karozzi. Imma mill-10 li rajt l-Alfa Romeo naħseb illi kellhom l-isbaħ livery. Dejjem fl-opinjoni tiegħi jekk intom tkun opinjoni differenti, feel free u resqu il-kummenti tagħkom. Aħna lejla għalhekk qegħdin hawnhekk. Xtaqt ngħid kelmtejn ukoll fuq kumment li personalment m'oġobni xejn. Il-qal Fred Vasseur, il-prinċipal tal-Ferrari it-tlieta, għaliex Vasseur beda jgħid għaliex aħna nagħmlu l-launches fit-trakka u ħadd ieħor jagħmel il-launch virtwali. L-istur Vasseur ma nirrispondih billi ngħidlu intom għandkom it-trakka tagħkom ħadd ieħor m'għandux u jekk niġu f'dan sabiħ illi jkollok il-preżenta l-karozza qudiem 500 ruħ, sabiħ illi jkollok il-partitarji tiegħek qed iċabċbulek ġo Fiorano, imma mhux imbilli ikollok il-partitarji iċabċbulek ġo Fiorano fi frar. Sur Vasseur, inti l-importanti li ma jiġix l-ulju għawissu u tkunu qed iddaħqu n-nies bħalma qed tagħmlu s-soltu. Jiġifieri, għaliex dis-sena l-Ferrari trid tirrispondi. U naħseb illi għalissa se nieqaf hawn biex ma nibdewx, anzi vera li dan huwa l-ewwel shot fired minn naħa tiegħi, imma naħseb li l-kumment ta' Vasseur kien wieħed inġust
bil-rispett kollu lejn is-supporters tal-Ferrari. Da jekk huma għandhom it-trakka ħadd ieħor m'għandux tort u jekk niġu f'dan. Il-Mercedes kellhom in-nies darba. Aħna kellna xi ħaġa wkoll min ċerta kux parti tar jew le, jiġifieri dana mhux kulħadd għandu l-faċilità li jista' jippreżenta fit-trakka. Kumment addizzjonali li nixtieq ngħid huwa li ħadd pjaċir illi akkontlarju ta' dak li qed jaħsbu xi wħud mit-tifożi Vasser min-naħa l-oħra mela ċara illi min se jkun in-numru wieħed se jiġi deċiż fit-trakka. Qed ngħidlek għaliex jiena nħoss illi Carlos Sainz għandu każ. Vera li forsi Leclerc huwa sewwieq ta' talent u li anki jien lest niffirma bid-demm biex nġibu mal-McLaren, imma Sainz għandu każ. Huwa sewwieq validu, huwa sewwieq kapaċi, qed nieħu pjaċir li l-Ferrari se jħalluhom isuqu anki b'dan il-management il-ġdid u mbagħad naraw fit-trakka minnu l-aqwa jħawwel. Nispera biss illi l-irġulija tkompli matul l-istaġun u jekk Sainz verament ikun aħjar mill-Leclerc il-Ferrari tħallih. Isuq, dan ukoll biex anke nirrispondi għal ċertu kummenti li rajt fuq Facebook matul din il-ġimgħa illi il-Ferrari għandhom assolutament jitfgħu il-karti tagħhom fuq Leclerc u l-Sainz iżommuh bħala spallira li jiena nħoss illi mhix ġusta. Il-Mercedes raġgħu lura bl-iswed, jiġifieri issa naraw jekk din il-mossa kif se sservihom għalkemm li żgur illi huwa tim illi dis-sena jrid jirrispondi lajta qiegħda illi il-Mercedes jidher li jgwadanjaw xi ħaġa fil-magna bħalma wkoll għamlu l-istess Ferrari. Ovvjament dan huwa diskors tal-bidu għax issa ovvjament irridu naraw fit-testijiet. Xi ħaġa li żgur ma ħadx pjaċir nisma' hija illi fil-preżentazzjoni tal-McLaren MCL 60 jitkellem id-deputat mexxej il-ġdid Andrea Stella u jgħidilna għadna maħniex kuntenti b'dak li qed naraw s'issa u qed nistennew żvilupp ikbar fil-karozza li dik diġà mhijiex qed toġobni meta tqis illi din is-sena tim li jrid jirrispondi u jirrispondi bil-kbir huwa t-tim tal-McLaren illi issa mbagħad fuq se nitkellmu wkoll iżjed il-qudiem għalissa qiegħed niskimja ftit fuq il-kummenti li rajt fil-preżentazzjoni. Ovvjament tuħu pjaċir li tara wkoll il-preżentazzjoni ħafna pjaċir bil-mod ma kienx fejn nagħmlu sigħat. 20 minuta biżżejjed ippreżentajna l-karozza, tkellmu Lando, tkellmu Piastri sew il-ġdid tagħna, tkellmet it-tmexxija u barra bid-daq. Naħseb il-programm tal-McLaren biex nippreżentaw il-karozza kien tajjeb. Karozza illi baqgħet oranġjo, żdied ftit il-blu imma wkoll baqa' l-iswed. Nisperaw illi mhux nibda bil-video żvogi mill-ewwel tellieqa biex inkunu qedna kollox. Parentesi żgħira, aġġornament minn Glasgow, Michael Smith jelimina lil Gerwin Price 6-3 l-iskor fit-tielet kwarti tal-finali. Lura għal Carl Loncis ir-Red Bull illi kellhom ukoll ċerimonja ta' preżentazzjoni tajba kemm naħseb kienet ftit twila wkoll l-intervista li rajt din il-ġimgħa Christian Horner diġà qed juri l-perplessitajiet tiegħu kemm ir-Red Bull leħqu il-budget limit, jekk mhux qabżuh reġgħu qabżuh. U dik ukoll punt interessanti meta tqis illi mhux se jkun jistgħu jiżviluppaw daqskemm iridu qed nara wkoll kumment akid kallejja għalija il-Ferrari għandha l-isbaħ karozza. Nispera li qed tgħidlek għax verament hekk u mhux iżomm magħhom. Jiġifieri, mind you, livery mhux ħażin il-livery tal-Ferrari, ħanejdu hekk. Għandha dak is-sajt potta wara bl-iswed ma dejjaqnix ħanejdu hekk.
tekniku minix jiena kif kulħadd jaf jien iktar nikkummenta fuq il-Formula wieħed fil-lat sportiv, fil-lat ta' tlielaq, fil-lat ta' piki, eccetera. Ma ifhem, issa trittar se jiġri fit-trakka l-Alfa Tauri kellhom il-launch ukoll ġewwa l-Amerika, suq fejn il-Formula wieħed qiegħed jikber fih ukoll rajna dik il-marketing stunt ta' De Vries u Tsunoda jattendu logħba tal-NBA u ġew ippreżentati bħala sewwieqa ta' Red Bull għalkemm irridu ngħidu kollox l-Alfa Tauri ta' taħt il-kappa ta' Red Bull, jiġifieri mhix daqshekk żbaljata. Kif qed ngħidu mbagħad oġobni ħafna il-preżentazzjoni tal-Alfa Romeo, dik il-livery sewda u ħamra ġbitni ħafna kif inhi. Issa rridu naraw naqra imma wkoll daw x'ħobs ser joffru. Tal-Aston Martin ma rajtix il-launch imma milli smajt jidher li huma determinati illi jimmiraw ar-raba' post din is-sena. Il-ħass interessanti naraw kif se jmorru l-Williams illi ġabu sponsor interessanti permezz tal-Galf, fuq hekk se nitkellmu wkoll ġimagħtejn oħra ma' supporter tal-Williams li se jkun fuq il-panel tal-programm botta u risposta. Naħseb li t-timijiet ikkaverjajnijhom kollha l-Alpin ġiet ippreżentata l-lejla. Naħseb li t-timijiet diġà semmejnihom kollha, nfakkarkom ukoll min għandu xi domanda jew xi punti jista' irressaqhom ħalli nkunu nistgħu ukoll inwieġbu biex inwieġeb il-Ayrton Camilleri li fl-ewwel stream qabel ma weħel qalli ħana il-bussa fuq futbol ma tkellimx wara Sampdoria Inter. Ayrton, jekk forsi rajt ma nasibx kont qed issegwi il-paġna b'mod sħiħ, vera li ma għamilx il-video imma ħallejt il-kummenti tiegħi eżattament wara l-logħba. U biex nkun onest ħalli nkun qed xi ħaġa wkoll fuq Sampdoria Inter, tant kienet monotona l-logħba, tant ma kellix xi ngħid il-laqqas kienet il-valla pena li nafas il-power button biex nippreżentalkom il-video onestament għax kienet logħba medjokri. L-Inter m'għamlu xejn biex jippruvaw jirbħuha. Anzi, komplejna nagħtu xi ngħidu lill-avversarji b'dawk il-kummedji bejn Barella u Lukaku huwa proprju għalhekk li Barella jiena ma nqisux bħala leader u ma nqisux bħala kaptan għaliex inti ma tistax tkun kaptan u toqgħod tolli jdejk għal kull ħaġa ta' xejn. Tlifna xi punti oħra ma jistax ikun illi nibqgħu hekk flok qed nippruvaw ninqatgħu mimma l-grupp qed inżomm il-grupp magħna u dik tista' tkun riskjuża meta anke tqis illi l-aħħar 7 logħbiet tal-kampjonat jistgħu huma għandna 3 konfronti diretti Roma, Lazio u Atalanta qed ngħidhom insperring order ovvjament irridu ninżlu nilagħbu maċ-Champions in-Napoli. Għandek imbagħad Sassuolo li ħajġu Milano, Sassuolo dejjem ituna kedet kbar, irridu nilagħbu mat-Torino ukoll li huwa klient diffiċli, anke il penalitajiet jibqgħu fuq il-Juventus, potenzjalment qed nitkellmu fuq tim li jista' jkun qed jiġġieled tal-post fl-Ewropa dak iż-żmien u s-seba' tim huwa l-Verona away li fimni. Verona qed jiġġieldu biex ma jaqgħux. Irridu noqogħdu ħafna attenti sa dan it-tant Lazio skurjaw kontra Cluj ftit qabel tmiem l-ewwel taqsima. Il-gowl tat-tim ta' Maurizio Sarri ġie skurjat appuntu ma tellax l-iskorer ma noħodx bi-kbira illi huwa s-soltu Ciro Immobile massa ekku fil-fatt il-soltu Ciro Immobile jiskurja il-gowl. Kit kallejja Lukaku return to sender ma fina della l-ula, ħankun onest. Lukaku sissa ma tantx redda, injuries mhux qed jilgħab kemm hemm bżonn li jilgħab fil-fema tiegħi. Dzeko għaddej minn stato di grazzja tajjeb għal grazzja talla.
Kita lissa ma nitkellimx jiena. Ejja nħallu l-istaġuni għaddi u mbagħad naraw. Ħelli żguru li Romelu irid jilab għandu bżonn il-minuti u fil-minuti għandu bżonn juri illi għadu kapaċi jiskurja. Għalix sissa ma tantx rajna minn Big Rom. Sfortunatament, jien nispera wkoll illi isir xi miraklu u Lukaku wkoll jadatta għal nerġgħu naraw il-Lukaku li nafu nistgħu ngħidu issa nhar is-Sibt mistima l-Udinese logħba triki ħafna u mbagħad logħba importantissima UEFA Champions League kontra Porto illi hija wkoll logħba illi ma nistgħux infallu. Mhux xejn iktar ma navvanzaw iktar flus se jiġu f'dawk il-kaxxi tal-Inter illi kif jafu kulħadd huma midjunin għalkemm aħna minn apparentiżer fuq il-logħba tal-Porto ma rridx naqbes il-logħba tal-Udinese. Il-fokus irid jibqa' Inter Udinese. Biss Inter Porto hija logħba 50-50 jien nara jiġifieri. Hija logħba fejn il-Nero Azzurri wkoll għandhom il-ċans li jgħaddu bħalma wkoll għandhom iċ-ċans illi jgħaddu il-Porto. Iżda fuq hekk ovvjament nitkellmu wara nhar is-Sibt. Għalissa jiena nixtieq li il-main focus tkun Inter Udinese, logħba triki ħafna u logħba li ma nistgħux għall-ebda raġuni infallu. Ħanajt hekk. Naħseb illi fuq l-Inter li kelli xi ngħid qedtu ukoll. Xtaqt ukoll li ngħid kemmtejn fuq il-futbol Ingliż illum. Fejn il-bieraħ rajna il-Manchester City jirbħu ġewwa l-Emirates u ġara dak illi kont qed nobsa li se jiġri. Ħatajduli xi Antonello. Jiena kont qed ngħid l-aħwa mhux inbilli l-Arsenal kellhom 8 punti vantaġġ. Ma kontx konvint illi l-Arsenal se jżommu bħalma żammew s'issa Napoli. Ħanajt hekk fl-Italja. U qed trid tqis illi kellhom jilagħbu darbtejn ma' Manchester City. Apart il-fatt illi in between il-Gunners fallew mal-Everton l-ewwel logħba ta' Sean Dyche u fallew mal-Brentford fejn ukoll ir-referi naħseb he has left much to be desired fil-fema tiegħi u issa ġara. Is-City tawhom 3 u issa telgħu l-ewwel bid-differenza tal-gols. Jekk tgħiduli x'taħseb jiena fermament konvint illi l-Arsenal illi issa ma jieħduhx. Issa minix qed nimmaġina s-City ifallu, ma rridux nżommu frasna, ma rridux nisaw żewġ fatturi. L-ewwel net is-City għandhom ġuxtimijiet billi jistgħu jibdlu. U t-tieni ħaġa u li hija naħseb l-iktar importanti, l-Arsenal għadhom fit-tazza UEFA. U kif storikament jafu, timijiet li jilagħbu l-ħamis u l-ħadd kapaċi jbagħtu u din Total United ukoll jekk eventwalment javvanzaw għalkemm fuq il-United hija storja oħra. Għalhekk isni nemmen li issa il-momentum jinsab fidej Manchester City għaliex għandhom ġuxtimijiet. Rridu nkunu mbagħad għandhom dak il-mostru ta' Haaland li jekk it-tiħballu nsejt faħħulek ġewwa, De Bruyne. Ifhem, naqra jibsa Manchester City li jitilfu l-lig fil-fema tiegħi. Manchester United jidher li issa qed naraw il-veru Manchester United wara li ħelsu minn Cristiano Ronaldo, Ten Hag qed ikompli juri l-kobor tiegħu
fil-ferma tiegħi. U nemmen illi fl-aħħar mill-aħħar se jkunu huma u Newcastle illi jidħlu fil-postijiet tal-UEFA Champions League. Rashford ieħor bħalissa qiegħed on fire. Gareth Southgate take note għalkemm istatar twis u naħseb li dawk ikunu l-erba li kwalifikaw għal UEFA Champions League. Newcastle vera li żelqu ftit, però naħseb illi mhux qed nara timijiet illi jistgħu jagħmlu run konsistenti illi jihdulhom ir-raba post. Forsi l-Liverpool jekk il-Liverpool taqbad tilab tal-Liverpool. Imma din is-sena jidher li kollox ġej kontra għat-tim ta' Jurgen Klopp. Għalhekk ma nemminx illi jistgħu jagħmluha fil-Champions League bħala wieħed mill-erba' timijiet klassifikati għalkemm hija xi ħaġa qed tgħidli li fil-UEFA Champions League propja jistgħu jagħmlu xi ħaġa avolja ma rridux ninsew li r-Reds ser jilagħbu kontra t-tim ta' Real Madrid nhar it-tlieta illi ġejjin. Real Madrid illi issa wkoll għandhom it-titlu ta' Champions tad-dinja. Min-naħa l-oħra tim ieħor qed jiddeludi huwa Chelsea wara ħafna flus li ntefqu, ħafna jgħid bi Graham Potter. Però jien naħseb li Chelsea issa qegħdin fi stadju qed jippruvaw it-tim ukoll għall-sena d-dieħla fejn mbagħad hemmhekk nkunu nafu ftit l-affarijiet kif huma jekk dejjem todbu li ikompli iżhom u jieħu paċenzja appuntu bil-coach ex Brighton li wkoll sejrin tajjeb. Sadantant ukoll Juventus u ħed xejn minn l-ewwel taqsima. Grazzi ukoll il-Mark Schembri li qiegħed ukoll jgħaddilna l-aħbarijiet. Konna qed ngħidu jekk Todd Bowley kollu paċenzja bi Graham Potter qed ċans għal jibda l-istaġun nkunu nafu eżattament fejn qiegħed it-tim ta' Chelsea. It-tim passat li kellu qabel Potter il-Brighton però s'issa jidher li għadhom hemm realtà tajba, De Zerbi jidher li s-setjhom issa rridu naraw kemm huma kapaċi iżommu timijiet bħal Liverpool u Chelsea warahom u b'xi mod jaqtaw biljett għal UEFA Europa League jew għal Conference League tal-istaġun li ġej. S'issa kif l-affarijiet l-Ingilterra il-5 u s-6 jidħlu Ewropa fl-Ewropa. Ovvjament irridu naraw se jiġri fl-FA Cup u dejjem qed nassumu illi il-finalisti tal-Tazza Carabao, Manchester United u Newcastle United jispiċċaw ukoll fl-ewwel 4 postijiet. Naħseb illi dak li kelli xi ngħid illum qedtu. Nirringrazzja wkoll nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja l-tliet sponsors prinċipali ta' dan il-programm li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks. Nħeġġixkom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex intom ukoll direttament tkunu qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tikber. Infakkarkom ukoll illi min il-lajkja l-programm tal-lejla se jkun eligibbli għal kompetizzjoni Kicks Boutique Gym illi ser intellaw fil-programm tal-ewwel 5 tax-xahar fejn ukoll irrebħu xahar voucher ma' dan il-gym illi ukoll inselli għad-dirigenti ta' Kicks tal-servizz ukoll impeccabbli illi jagħtu u tal-faċilitajiet ukoll tajbin illi għandhom faċilitajiet li nuża jiena wkoll u nista' ngħidlek li m'għandhomx ġim ħażin. Mela qabel ma nagħlqu tajjeb illi wkoll intikom naqra il-palinsest għal din il-ġimgħa li tkun ġimgħa mimlija ħafna
kontenut kważi tiela kuljum u għal daqstant ukoll sakemm qed intella l-slides li għandna preparati għalikom nista' ngħidilkom illi il-programm li jmiss ser ikun għada fil-għaxija ser jkollna xandira rekordjata mis-sensiela Mix Zone fejn ħajkollna it-tnejn tat-tazza UEFA illi ser jgħidulna tagħhom Jude Kawki, Barcellona Manchester United, Jude għadu kemm bat l-video nirringrazzjah u Mark Schembri Juventus Nant dak ser ikun l-appuntament ta' għada ma'kom is-segwaċ tal-Kamra Sportiva. L-appuntament mbagħad wara għada ikun is-sibt miegħi bil-kummenti ta' wara l-logħba Inter Udinese x'għandira diretta is-sibt wara l-logħba jekk is-sibt ma nilħaqx nagħmlu awtomatikament nidħol il-ħadd fil-għaxija fid-disa fil-programm Mix Zone. Mix Zone il-ħadd fid-disa se tkun xandira rekordjata bil-recordings ta' reazzjonijiet ta' Kopajt Chris, Newcastle United Liverpool u Clayton iċ-ċomba Summit Monza Milan. Dawk se jkunu jiffurmaw il-programm ta' nhar il-ħadd li ġej fid-disa. It-tnejn u mbagħad fid-disa ukoll jirritornaw Jude u Mark, Manchester United kontra Leicester City u Spezia Juventus, reazzjonijiet tal-logħbiet tal-kampjonat illi ser jkunu intlabu il-ħadd. Ukoll se ngħadduhomkom it-tnejn, l-erba' u mbagħad ser tkun ġurnata naqra speċjali għalija u nisperaw li wkoll tkun għalikom ukoll. Dan għaliex nista' nħabbar mod uffiċjali illi l-erba' ser nkun preżenti ġewwa Milano għall-logħba bejn Inter u Porto. Dan ifisser illi matul il-ġurnata tal-erba' ser nkun għaddej b'diversi kollegamenti diretti minn taħt il-Madonnina u minn ġewwa San Siro ukoll. Il-ħsieb huwa illi l-erba' filgħodu nidħol minn Pjazza Duomo ngħaddi ftit kummenti fuq il-logħba bħala introduzzjoni. Wara ftit moment qabel ma tibda l-logħba nerġa' nidħol live anke biex indewwaqkom ftit l-atmosfera li hemm ġewwa San Siro u mbagħad naraw naqra wara l-logħba jirnexxilniex nidħlu biss l-erba' stennew minn għandi minn ġewwa Milan. Li hu żgur hu illi jekk ma jkollniex problemi biex naslu lura il-ħamis fid-disa ikonna programm ieħor mis-sensiela Mix Zone fejn jien se nkun qed nerġa' ngħaddi jew inżid ma' reazzjonijiet tiegħi tal-logħba Inter Porto. Voldir jekk ma tisimgħux bija l-erba' filgħaxija se tisimgħu bija l-ħamis filgħaxija żgur. U wkoll naraw naqa' Kopajt Chris x'għandu xi jgħid fuq il-logħba bejn Liverpool u Real Madrid. Voldiri il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta mhux se jsir, se jkollna il-programm Mix Zone bir-reazzjonijiet għal dawn iż-żewġ logħbiet. Botta u risposta li eventwalment se jirritorna bil-kbir, se jirritorna fit-2 ta' Marzu fejn se nipprevedu l-istaġun tal-Formula 1 illi kun wasal biex jibda fil-weekend ta' wara. Formula 1 illi anki bħala kamra sportiva diġà qegħdin nippreparaw il-materjal u l-kontenut għaliha, se jkollna wkoll il-hot laps bħas-soltu grazzi għal Velocity Esports Racing. U għas-sewwieqa tagħhom biss fit-2 ta' Marzu botta u risposta jkun il-programm tal-preview tal-istaġun nista' ngħidilkom ġa minn issa min se jkollna fuq il-panel. Se jkollna il-ħadħli fil-ġurnalista akkreditat mal-FIA, Pierre Vella, se jkun qed jingħaqad magħna bi pjaċir, se jkollna il-YouTuber tal-Kamra Sportiva il-ġdid Andrew Zarb u se jkollna wkoll supporter tal-Williams li huwa Fabian Zara illi wkoll se jkun qed jingħaqad magħna għal dan il-programm. Fabian illu wkoll ma' Fabian se nkun qegħdin nagħmlu kollaborazzjoni tas-soltu tal-bidu tal-istaġun fejn nippreżentawlkom is-sewwieqa
u t-timijiet video apposta li dak joħroġ is-sibt fil-għaxija. L-għernex li naqqat il-bicċet kollha dan il-programm nibatulkom ukoll fuq YouTube għal daqstant tinsewx titħlu hemmhekk ukoll biex taraw il-kontenut kollu illi noħorġu li jinkludi il-videos illi ser intellaw il-lejla u l-videos kollha li intellaw issa għal kważi 3 snin. Mill-bqija naħseb illi dak li kelli xi ngħid il-lejla għedtu sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tal-Kamra Sportiva għada bil-programm Migżon u fil-każ tiegħi is-sibt jew il-ħadd għal reazzjonijiet tal-logħba Inter Udinese jien ma tfadal xejn xi nżid li fl-inawguralkom il-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb u niltaqgħu għal programmi li jmiss tal-Kamra Sportiva. Vota risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.